Ġieli smajna il-kelma Sinodu tal-isfijiet. Il-Papa minn żmien għal żmien ilaqqa dak li jissejjaħ is-Sinodu tal-isfijiet. Meta rappreżentanza tal-isfijiet kollha tad-dinja, ġeneralment wieħed jew tnejn minn kull pajjiż, flimkien ma' xi oħrajn li għandhom karigi importanti fil-kurja ta' Ruma, ġifieri dik l-istruttura kollha li tgħin il-Papa jwettaq il-missjoni tiegħu mill-Vatikan, dan is-Sinodu tal-isfijiet ikun dwar suġġett partikolari. Pereżempju kien hemm Sinodu tal-isfijiet dwar iż-żgħażagħ u l-vokazzjonijiet. Sinodu ieħor tal-isfijiet dwar l-Amazzonja. Sinodu tal-isfijiet dwar iż-żwieġ u l-familja li tant għamel ħoss. U kien hemm sinodi oħrajn fl-aħħar 50 sena b'mod partikolari li tkellmu dwar l-evanġelizzazzjoni, dwar il-katekeżi, dwar il-familja, dwar is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni, dwar il-lajċi, ieħor dwar il-vokazzjonijiet, ieħor dwar il-ħajja konsagrata. Fi qisu kull sentejn tlieta il-Papa isejjaħ Sinodu tal-isfijiet li hija laqgħa importanti ħafna. Ġeneralment imbagħad il-konklużjonijiet ta' dawn il-laqat importanti daw is-sinodi jinġabru f'dokument li l-Papa jippubblika xi żmien wara biex allura jitwassal lill-Knisja kollha. Però meta nużaw il-kelma Sinodu, hemm ukoll tifsira oħra, mela m'hemmx biss is-Sinodu tal-isfijiet dak li jsir ġewwa Ruma kull 3 snin, 4 bejn wieħed u ieħor, ġieli kull sentejn, imma mbagħad hemm is-Sinodu djoċeżan. U din hija kelma antika ħafna. Dawn is-sinodi djoċeżani huma laqat ta' knisja lokali, ta' djoċesi waħda. Dawn ilhom isiru mill-ewwel sekli, ħanejdu hekk, qisu mis-seklu 4-5 il-qudiem djoċesijiet differenti laqgħu il-kleru tagħhom, naturalment flimkien mal-isqof, biex jitrattaw suġġett partikolari. Forsi diversi jiftakru is-sinodu djoċeżan li kien sar fl-Arċidjoċesi ta' Malta bejn l-2001 u l-2003 fi żmien l-Arċisqof Giuseppe Merċieqa, u dan ittratta diversi temi fosthom iż-żgħażagħ, iż-żwieġ u l-familja, il-Knisja bħala komunità, liturġija u sagramenti. Pur anki fid-djoċesi ta' Għawdex fi żmien l-isqof Nikol Kawkli kien hemm ukoll Sinodu djoċeżan. X'inhi l-iktar ħaġa importanti meta ngħidu Sinodu? Kemm jekk huwa Sinodu djoċeżan, kif ukoll jekk huwa Sinodu tal-isfijiet li jsir ġewwa Ruma, hija t-tifsira tal-kelma Sinodu. Il-kelma Sinodu ġie minn żewġ kelmiet bil-Grieg, sin u odos, li jfissru mixja flimkien. U dan huwa Sinodu kemm jekk isir fuq livell djoċeżan li hija t-tifsira partikolari tiegħu. Kif ukoll meta jsir Sinodu tal-isfijiet imsejjaħ mill-Papa, dan huwa dejjem mixja flimkien li jagħmlu l-isfijiet flimkien ma' saċerdoti u anki meta jsir fuq livell djoċeżan ħafna drabi bil-lajċi preżenti li flimkien il-poplu talla jagħmel disċerniment, jiġifieri jirrifletti dwar dak li Alla jrid minnu fid-dawl tal-kelma billi naqraw flimkien is-sinjali ta' żminijiet dak li għaddej fis-soċjetà u flimkien naraw Alla x'irid minna. Dan huwa aspett importanti ħafna meta nitkellmu dwar Sinodu, id-discerniment komunitarju, id-discerniment ekleżjali, kelma forsi kemm xejn tqila ma kifet, ekleżjali ġifieri tal-Knisja. U discerniment fisser ir-riflessjoni fi spiritu ta' talb dwar dak li Alla jrid minna f'ċirkustanzi differenti, u għalhekk nistgħu nifhmu kemm is-sinodi djoċeżani u s-sinodi tal-isfijiet huma importanti ħafna fil-ħajja tal-Knisja, huma għodda pastorali li tmiss ukoll il-ħajja tal-insara kollha.